Live magħna issa tingħaqad fuq Skype il-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli. Dr. Dalli, grazzi ħafna. Kif diġà ftemna se nistaqsik sensiela ta' mistoqsijiet li nixtieq tweġiba konċiża għalihom. L-istess mistoqsijiet imbagħad eżatt warajk se nagħmilhom lil Roberta Mezzola ftit minuti oħra. Ħanibda. Semmili, 3 affarijiet li l-poplu Malti qed igawdi minnhom grazzi għall-Unjoni Ewropea. ċertament il-moviment ħieles, jiena li naħseb dik hija l-iktar ħaġa li qegħdin ingawdu minnha. Il-moviment liberu għalkemm bħalissa huwa limitat, imma il-fatt li inti għandek il-libertà u aktar faċli li tiċċaqlaq minn pajjiż għal ieħor tal-Unjoni Ewropea biex tiddiverti, biex taħdem jew biex tistudja għalija hija xi ħaġa pożittiva ħafna. Il-finanzjament ta' ċertu proġetti narawhom anke f'pajjiżna, pereżempju l-Isptar tal-Onkoloġija, l-Esplora Interactive Center, rajna wkoll ċertu xogħol fuq siti storiċi bħal Park ta' Ħaġar Qiegħu l-Imnajdra. U t-tielet punt żgur huwa il-programm Erasmus li jagħti opportunità kbira lil ħafna żgħażagħ u edukaturi biex jistudjaw u anke jaħdmu f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Semmili żewġ affarijiet li għamilt int bħala MEP biex saret id-differenza fil-ħajja tal-poplu Malti. Ħansemmilek l-ewwel xi ħaġa li ħdimt fuqha bħalissa dejjem minn din il-pandemija minn COVID-19 u bdejt ninnota propju fil-bidu li faqqa din il-pandemija li kellek pajjiżi kbar li kienu qegħdin iżommu ċertu tagħmir mediku għalihom u ma jħallux lil kumpaniji f'pajjiżhom jesportaw. U dik kienet xi ħaġa li inkwetatni bħala pajjiż żgħir fejn inti jkollok inqas saħħa biex tinnegozja għal dan it-tagħmir mediku. U permezz tal-grupp politiku tiegħi ħdimna flimkien mal-Kummissjoni Ewropea biex naraw li jkun hemm xiri li jsir fuq livell ta' Unjoni Ewropea kollha kemm hi. U għalija hija xi ħaġa pożittiva ħafna li l-Kummissjoni Ewropea bdiet taħdem propju dwar dan. U qegħdin anke nimbuttaw għall-istess ħaġa issa fejn jidħol il-vaċin la darba jkun hemm vaċin għal COVID-19. It-tieni punt hija l-liġi biex innaqsu t-tniġġis mill-karozzi. Jiena għalija dik hija liġi li ser tagħmel differenza fil-ħajja ta' ħafna nies, b'mod partikolari l-ħajja ta' tfal tagħna. Hija liġi li għadha trid tħalli l-frott tagħha, imma jekk inħarsu lejn dak li ġara matul din il-pandemija, rajna li meta jkollok inqas karozzi fit-toroq it-tniġġis jonqos u ikollok kwalità ta' arja aħjar. Issa nafu li l-karozzi jridu jintużaw. Allura permezz tal-liġi li ħdimt fuqha ser naraw li konna karozzi aktar effiċjenti, arja aktar nadifa u jien nemmen finalment kwalità ta' ħajja aħjar u ambjent aħjar. X'qed tagħmel inti biex meta joħroġ il-vaccine ma jaħduhiex kollha l-pajjiżi żgħar u jħalluna il-pajjiżi l-kbar u jħalluna nistennew? Kif semmejtlek, jiena l-aċċess għall-mediċina hija xi ħaġa li ilha tinkwetani ħafna. U ilha tinkwetani mhux biss issa li għandna mawwiċċna din il-pandemija tal-coronavirus, issa li għandna l-COVID-19 sirna iktar aware ta' din il-problema. L-aċċess għall-mediċini għal pajjiżi żgħar bħal tagħna ilu jinkwetani minn meta qed niltaqa' ma' ġenituri li għandhom tfal li għandhom mart rari, f'ċertu każijiet ikollok 7 titfal li jkollhom ċertu tip ta' mart li mhumiex qegħdin isibu mediċina jew inkella l-mediċina tkun għolja ħafna. U allura jiena aware li rridu nagħmlu xi ħaġa biex din is-sitwazzjoni titranġa. Flimkien mal-grupp politiku tiegħi ħejjejna policy paper fejn tidħol is-saħħa, qegħdin nitkellmu mal-Kummissjoni biex naċċertaw ruħna li jkun hemm xiri komuni fejn jidħol il-vaċin tal-COVID-19. Nieħu gost ukoll nara li l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern qal li pajjiżna ser ikun qed jixtri dan il-vaċin biex kulħadd ikollu u jkun hawn serħan il-moħħ, però jien irrid li mmorru pass oltre minn hekk. Irrid nara li jkun hemm xiri komuni bejn il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea fejn jidħol mart rari biex pajjiż żgħar bħal tagħna jekk ikollu biss ftit pazjenti li għandhom bżonn ċertu mediċina, dawk il-pazjenti dik il-mediċina ikunu jistgħu jsibuha. Ejja ngħidu li għada fiż-żona ta' salvataġġ ta' Malta ikun hemm dgħajsa mimlija migranti li għandhom bżonn min isalvhom. L-ewwel, x'għandu jagħmel il-Gvern? Jiena ma ngħidlekx ejja ngħidu. Probabbli li ser ikun hemm għaliex dak li qegħdin naraw bħalissa mhuwiex xi każ iżolat jew xi każ wieħed jew tnejn, imma għandek sitwazzjoni fil-Libja li qed tagħmel sitwazzjoni li qegħdin niffaċċjaw aħna bħalissa bla preċedent. U allura s-sitwazzjoni mhijiex aktar tenibbli kif inhi. U il-fatt li inti għandek din is-sitwazzjoni pajjiż bħal Malta fejn Malta ilha tagħmel ħafna ma jistax ikun li l-iżgħar pajjiż tal-Unjoni Ewropea irrid iġġorr ir-responsabilità tal-immigrazzjoni irregolari waħdu. Kif semmejt Malta ilha tagħmel, però rridu naraw li pajjiżi oħra jagħmlu l-parti tagħhom ukoll. U din hija xi ħaġa li qegħdin ninsistu ħafna dwarha.
għaliex hemm bżonn li jkun hemm responsabilità ħafna akbar minn kulħadd. Il-problema fil-Libja ma ħolqitix Malta. Kien hemm pajjiżi ħafna ikbar minn Malta li kellhom subajhom fil-kwistjoni tal-Libja. Din hija problema Ewropea li teħtieġ soluzzjonijiet Ewropej. U sar nibqgħu ninsistu għal soluzzjonijiet Ewropej. Issa inti qed tistaqsini x'jagħmel il-Gvern Malti. Il-Gvern Malti jrid jara ċirkostanzi dak il-ħin. Però ċertament li kwalunkwe deċiżjoni trid tittieħed fl-interess nazzjonali li ma jintilfux jew jmutu in-nies u fl-istess ħin imma li jintbagħat messaġġ b'saħħtu ħafna lil persuni kriminali li qegħdin jaqilgħu il-flus minn din is-sitwazzjoni li l-Unjoni Ewropea mhijiex ser tibqa' tilgħab il-logħba tagħhom. Allura x'għandha tagħmel l-Unjoni Ewropea? Jiena ngħid hemm 4 issues ewlenin li l-Unjoni Ewropea għandha tindirizza. L-ewwel u qabel kollox li taċċerta ruħha li jkun hemm sitwazzjoni u tgħin lil-Libja b'tali mod li fil-Libja ikun hemm sitwazzjoni u atmosfera fejn ma jkollhomx għalfejn jitilqu n-nies. Il-tieni ħaġa rridu naċċertaw ruħna li ikun hemm is-saħħa internazzjonali li l-Unjoni Ewropea tuża s-saħħa internazzjonali tagħha biex dawk il-persuni li m'għandhomx dritt għall-ażil ikunu jistgħu jintbagħtu lura. Trid tiġġieled bis-saħħa kollha lil kontrabandisti tan-nies. U r-raba' punt li huwa punt mill-aktar importanti huwa li jkun hemm rilokazzjoni mandatorja li tinvolvi lil pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Ma nistgħux nibqgħu għaddejjin policies li nħallu pajjiż jew ieħor li ma jrid jagħmel xejn fejn tidħol l-immigrazzjoni jibqa' għaddej ma jrid jagħmel xejn. X'qed tagħmel inti issa f'da kollu? Jiena dan insistu fuq dawn l-4 punti li għadni kif semmejtlek. Jiġifieri jiena f'kull fora li nkun, f'kull laqgħa li nkun, fil-gruppi fejn qiegħda nitkellem, f'kull dokument li nagħmel, qiegħda ninsistu fuq dawn il-punti imma l-iktar punt importanti għalija huwa li nsemmi lil pajjiżna u l-ħtiġijiet ta' pajjiżna għaliex is-sitwazzjoni kif inhi ma tistax tibqa' għaddejja. Dak huwa punt li jien qed inwassal u messaġġ li qed inwassal f'kull fora li qed inkun. Fiċ-ċentru tal-Mediterran l-ammont ta' migranti illegali il-qsim ta' migranti illegali żdied b'400%. Jiġifieri l-Unjoni Ewropea ma tistax tibqa' iddawwar wiċċha għal din il-problema li kieku kellna kriżi ekonomika sarraħ rasek li kienu jsiru ħafna summits urġenti. U allura ovvjament il-mistoqsija tinqala waħedha. F'każ ta' kriżi umanitarja l-Unjoni Ewropea ma tħossx dik l-istess urġenza u hemm bżonn li nibqgħu nimbuttaw biex l-Unjoni Ewropea iva taġixxi u tħoss l-urġenza fejn tidħol kriżi umanitarja. Se nitolbok tirrispondi vera fil-qosor, ġifieri f'sekondi, għaliex inkella mhux se nagħmlu nagħmlu kważi xejn mill-mistoqsijiet. X'tippreferi, il-laqgħat kif inhuma issa, ġifieri bit-teleworking jew kif kontu qabel, dejjem tissiver u tmur biex tiltaqa' man-nies? Jiena m'iniex fan tas-safar, imma irid ikollok taħlita ta' żewġ affarijiet biex tinnegozja ċertu liġijiet irid ikollok il-kuntatt fiżiku, imma ħafna xogħol jista' jsir mit-teleworking ukoll u nittama li wara li għaddi kollox it-teleworking jibqa'. Mhux biss għall-Parlament Ewropew, l-appell tiegħi hawnhekk lill-awtoritajiet Maltin, lill-kumpaniji Maltin biex it-teleworking jibqa'. Bl-Unjoni Ewropea, Malta kisbet aktar indipendenza jew tilfita l-indipendenza? Il-moment li l-poplu iddeċieda b'maġġoranza li jrid jidħol fl-Unjoni Ewropea kellna realtà differenti. Jiena li interessani u li nagħmlu suċċess mis-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Għandna oqsma fejn Malta hija suċċess. Pereżempju għandek il-qasam ekonomiku fejn pajjiżna jirreġistra tkabbir ekonomiku wieħed wara l-ieħor ħafna aħjar minn pajjiżi oħra. Għandek il-qasam tas-saħħa fejn matul din il-pandemija rajna pajjiż b'saħħtu ħafna. Imma mbagħad ovvjament għandek punti oħra fejn inħossuna li l-Unjoni Ewropea għandha bżonn tagħmel ħafna iktar għaliex tħossuna li ħallietna u abbandonatna. Semmejna il-każ tal-immigrazzjoni irregolari. X'inhu l-irwol tar-raġel tiegħek fix-xogħol tiegħek, fil-ħajja tiegħek? Jien u John nagħmlu kollox flimkien, jiġifieri jekk tħalt għall-politika hija xi ħaġa li tħallna għalija flimkien it-tnejn li aħna. U ma jistax ikun mod ieħor. Jiena bbażata f'Malta, it-tfal tiegħi qegħdin Malta, ix-xogħol jirrikjedi li jiena nitlaq Brussell li kieku ma kienx għal John żgur li ma nistax nibqa' għaddejja bil-ħidma tiegħi fil-Parlament Ewropew għaliex ovvjament John jirreplacjani meta ma nkunx hawnhekk. Ġifieri għalija huwa persuna importanti ħafna. Dr. Dalli, grazzi ħafna. Qabel ma nixtieq ngħid happy birthday liż-żgħir tiegħek illum. Illum. Għandu l-birthday illum?
Għalaq for. Illum Għalaq għalaq for. Happy birthday. U twilet dal-ħin, għax twilet fl-10 u 10. Aħna għalek għamilna l-intervista issa ħsibnija kienet. Apposta għet jidir Dr. Dalli. Happy birthday, Kej. Kif? Fil-ritrat. Imqareb daqs kem jider fil-ritrat. Dr. Dalli, grazzi ħafna, lejli tajjeb u pozidu tkomplu tiċċelebraw mal-familja.